jamlu tnej. Ajtri Peter ma nafxejn, ibqa tallem wieġġib skuża, lanqas lapes ma nafnuża. tibża s'issa dejjem sibtni, Sister Rose inti bqallimni, pjaċir tiegħi f'dan il-post, nallem lieħu gost. 5 u 6 jamlu 11, u s-sister ma tarax. tnaqqas 3 jiġu 8, Għal-kem truxa dejjem ħinja, 3 għal 4 u jonqos 1, u s-sister f'daqqa xieħed. qabel imma nkompli nżid, trid nibdew mill-ġdid. Iftaħ tajjeb dawk il-menti, forsi tkun intelligenti bħalma jkunu l-istudenti. Biex eżami inti tagħti kemm mat-tobba u maġistrati, teachers, nurses u avukati. La taqax fit-tentazzjoni u titlifx l-edukazzjoni, għal żgur ma tagħmel xejn. Mur biex fittex għal xi post, għajd li dan minn fejn. Wieħed u wieħed jamlu 2, Jiena ħmar kemm ma nafxejn, 2 u wieħed jamlu 3, Sister Rose toqgħodx tinkwieta. 2 u 2 jammontaw 4, Ħassa għajn li għandha l-kelba, jekk mit-tnejn it-tnej, żgur ma jibqa' xejn. 5 u 6 jamlu 11, u s-sister ma tarax. tnaqqas 3 jiġu 8, Għal-kem truxa dejjem ħinja, 3 għal 4 u jonqos 1, u s-sister f'daqqa xieħed. qabel imma nkompli nżid, trid nibdew mill-ġdid. Jekk mit-8 tleħħi 1, żid 4 11 il-1, tnaqqas 10 jibqa' 1. La tajdux li jiena fitta, 1 tikbu f'linja dritta, żidu 5 jiġu 6. Isek malli hemm fis-sinja, 9 u 5 jiġu 8, attenzjoni rrid mill-bar. Jaqbel li titgħallem dan, forsi tmur aħjar. 1 u 1 jamlu 2, Ajtri Peter ma nafxejn, ibqa' tallem wieġġib skuża, lanqas lapes ma nafnuża. tibża s'issa dejjem sibtni, Sister Rose inti bqallimni, pjaċir tiegħi f'dan il-post, nallem nieħu gost. 1 u 1 jamlu 2, jiena ħmar kemm ma nafxejn. 2 u 1 jamlu 3, Sister Rose toqgħodx tinkwieta. 2 u 2 jammontaw 4, Ħassa għajn li għandha l-kelba, jekk mit-tnejn inneħħi 2, żgur ma jibqa' xejn. Jekk mit-tnejn inneħħi 2, żgur ma jibqa' xejn. Jekk mit-tnejn inneħħi 2, żgur ma jibqa' xejn.
klassi bħali men kulħadd jaf kemm jiena kbir għal kemm ħajt titqasir U jekk eżami jsir int l-ewwel fost il-ġmil. u int ħmara u qisek ġbara qiegħed nara kemm ma taf xejn ma taf xejn ma taf xejn Aktar minnek jien naf żgur, int għalija ferma jur, moħħok mimli tursil u ġdur. kemm int tosta ġatlek bosta xeba frosta ta' min jatik min jatik min jatik Das kemm inti ignorant, ikun ħaqek ta' kultant, xeba nejba ta' il-jumfan. Ftit snin oħra l-antum professur insir nibda nfejjaq nies blammin ħadd ma jħoss turmin Jista' jdum jistenna jut minn ġol frix għat-tebu. ħadd minnhom żgur ma jgor għax jiena min isor Ibqa' żgur li ma jgorrux il-mejtin ma tkellmu, tas-sew li hawn maħniex ja ħmar iddaħħalniex. u int ħmara u qisek ġbara qiegħed nara kemm ma taf xejn ma taf xejn ma taf xejn Aktar minnek jien naf żgur, int għalija ferma jur, moħħok mimli tursil u ġdur. kemm int tosta ġatlek bosta xeba frosta ta' min jatik min jatik min jatik Das kemm inti ignorant, ikun ħaqek ta' kultant, xeba nejba ta' il-jumfan. u int ħmara u qisek ġbara qiegħed nara kemm ma taf xejn ma taf xejn ma taf xejn Aktar minnek jien naf żgur, int għalija ferma jur, moħħok mimli tursil u ġdur. kemm int tosta ġatlek bosta xeba frosta ta' min jatik min jatik min jatik Das kemm inti ignorant, ikun ħaqek ta' kultant, xeba nejba